Fil-ġimgħa l-kbira qabel l-adorazzjoni tas-salib ta' 3 ta' nofsinhar fil-Knisja ta' San Dominku fil-Birgu saret tradizzjoni antika u unika f'pajjiżna. Wara l-Via Sagra li daret l-14-il stazzjon, il-Patrijiet Dominikani flimkien mal-Fratellanzi tar-Rużarju niżlu l-figura ta' Ġesu msallab minn fuq is-salib. Il-perjol tad-Dominikani fil-Birgu spjega f'din it-tradizzjoni tmur lura għas-snin 30, meta Patri Erik Vella kien ikkummissjona dan il-kurċifiss. Li għandu mhux tas-soltu oriġinali ħafna huwa li l-idejn għandu l-ġogi tal-ispallejn li jiċċaqalqu. Ġifri anka daw li jħdossib l-armarju għodu attenti ħafna anka meta niżluħu narmaw għax matul ir-randan ikun fuq l-art tal-maġġur, ir-randan kollu, u l-idejn jiċċaqalqu. U interessanti ħafna li meta jinżel minn fuq is-salib huwa jiġi dak ngħidu l-monument Kristu mejjed. Ġifri da fil-li qed taraħ fuq is-salib, fil-man taraħ fuq is-sodda bħala Kristu mejjed. Il-perjol kompla jispjega kif wara li jitniżżel jitpoġġa fl-iżgħar u jinġar mill-Patrijiet san-naħa tax-xelluk tal-art tal-Maġġur fejn jirrappreżenta l-Kristu mejjed. Dan il-kurċifiss salva wkoll mit-tifrik tal-bombi tal-gwerra, anke jekk il-Knisja ġarbet ħsarat kbar. Il-perjol tkellem dwar tradizzjoni oħra marbuta ma' dan il-kurċifiss li xbija ta' Kristu msallab titlibbes ta' saċerdot. Timmilux ġifieri li jlibsuh ta' saċerdot biex juri li Kristu huwa bħala Kristu huwa saċerdot li joffra lilu nnifsu fuq is-salib. Imma ovvjament fil-funzjoni tal-ġimgħa l-kbira naraw kif inhu oriġinarjament.